Hello u merħba, jena Gordon Attart nilqakom għal dan il-video tutorial ieħor fuq PeopleString. Mela, illum se titgħallmu kif iżidu il-websites favoriti tagħkom fuq il-homepage ta' PeopleString. Mela, hawnhekk kif qed taraw qiegħed fuq il-paġna tiegħi ta' PeopleString. Issa kull ma tridu tagħmlu huwa dan. Mela, jiena hawnhekk ħantikom eżempju dħalt fuq channel ta' Malta Cache String li huwa channel fejn jiena nitfa' il-videos recordings biex intom titgħallmu iktar kif tużaw PeopleString. Mela, tiħhighlightja l-indirizz URL, tafas right click u copy. Issa immorru fuq il-homepage ta' PeopleString. Tiscrollja l-isfel, tniżżel l-isfel u hawnhekk għandek il-favorites. Issa, li tittamel huwa dan. Tafas add, tiklikja darba fuqha, u fejn għandek hawnhekk enter the site's address, tafas right click u tagħmel paste. U bekk jiġik l-indirizz li inti għadek kemm ikkupjajt. U ittieħ isem. Mela jien ħantih l-isem ta' Malta Cache String channel. U ovvjament nafas add. U minnu fih jiġini hawnhekk. Issa ħaġa oħra interessanti hija li jekk tmur fuq in-naħa ta' xelluk tal-label li inti tajt għandek jitilgħulek l-arrows. Mela, jekk inti tibqa' żomm il-buttuna tal-mouse naħa tax-xelluk u tidrejja l-isfel jew il-fuq, inti tkun tista' torganizza il-favorite sites tiegħek. Nagħmlu mod jien nitfaħħa l-ewwel waħda ħalli hawnhekk. Ħaġa oħra importanti li għandkom tkunu tafu hija li inti tista' teditja tija isem forsi differenti minn hawnhekk, tafas rename. Ekku, tellalek jerġa' l-affarijiet forsi tagħmilha Malta string biss, ħassara tafas edit u tiġi Malta Cache String biss. U wkoll għandkom buttun oħra ħdejha li hija delete, ovvjament delete biex tħassru dik il-label minnu fih. Importantissima hija din li inti meta ħatuża, ġifieri ħatiklikja nagħmlu mod fuq websites minn daw ġifieri li tkollok fil-favorites, inti qed tiġġenera ir-riklami. Tiġġenera reklami hawnhekk u hawnhekk fuq naħa tax-xelluk u fuq naħa ta' fuq dan il-banner u ma tinsaqgħu ma nfakkarkom kemm nfakkarkom biss li PeopleString tagħti 70% mill-tixxerja 70% mal-membri tagħha. Ovvjament, intom ovvjament parti minn dan ix-sharing. Mela, tinsewx aqbdu minnu fih illum u organizzaw il-websites favoriti tagħkom fuq PeopleString tagħkom. Jiena dak kollox li xtaqt ngħidilkom illum, jiena Gordon Attart, nintaqa' magħkom fuq video tutorial ieħor m'għandhomux. Grazzi ħafna.